Bonġu ħbib u kollegi, l dal-video fuq għara ħafna suġġirimenti li l li nider, niddeja ħafna. Imma nobdi id-deċizjoni un rispetta kull deċizjoni li jentom tadduni. Għabel xejn nishtiqnejdilkom grazzi tal-fiduċja ta'kom fil-Union ta'na taf li l-ostak li kolla li jatnin ta' u Imma ma naqtawx qalbna. Tridu li biex nbidlu xaħġa wara li jenna għal snin u snin twal min man ma jonjen u min ma jonjen uħram u għafti d-diffiċli biex nissiltu dan. Imma bil-ftit il-ftit għat naslu. Ridu namlu un Unidġildu il-kustjonijiet tagħna. Id-dajja nil-fat li għax il-ġiċ il-gbar għandhom l-appoċ, għandhom l-istrategiji kollha għandhom iktar importanza minna. Eħe, aħna nsibu ostakli. Niktab fuq il-gazzetti, ma jġibux. Nibat l-medja, ma jtellawx. Aħna inna akuntat li namlu għu permets ta' social media. Mnella tkuni jis social media. U dan jammilli kuraċ, għaxal bidu ma tanċ ikun kunem views, shifted likes. Illum, anka dawk li ma jamlu x-like, ġili nirċivi private message, proset es, ta' din l sattiva, proset li l unjintakom ta'ko ma tni ħafna ma jamlu ix, li tkun tider, għal-raġunijiet ovvi, għax jieġun timidati minn sħabom, għax għedim ma l-Union ta'na, ġdu l-Union x-tista ta' l-Union zaħira biftit membri. Jina meta kienu s-sġrew li biex nibdaw niformaw di l-Union għalija kiena challenge Ma stennejċ li fizmin 24 sija kulħat xajżar ma minn fejqijat u jina għat ma Imma bil-ftit il-ftit għet ners u li għet t-sieħbu. In-ut li n kullħat jik bif u l-mejjet, bħal-maddajem najt jien, jek maħnissan għamlu, un-għummu, un-kunnu vuċi wahdam, fejnem l-aqda għam s-saxħa. Għam ħafna jx-xjus li jek nkunnu bis saħħa ma' din nistaw nitkelmu għom u nirranġaw. Tweġġan il-fat li għatt ikdubu li ħafna fuq dil-bicċa xol tal-kustjoni ta' daw li jridu jamlu l-kors. Iva, jgħaz fortumna li kum Wara 25 sena servizz, għat jaddu kum minn dal-martirju, li t tamlu dal-kors. Ma fija xej li tamlu l-kors. Għan t-tajjeb. Imma, jien daw li minn barra. Li minn fuq l-aeroplani jibqaw diħ l-indrit l tarijiet t-għana. Niddubita kem jamlu l-omallin as-medical test. Bħal ma konna minn ħna. Bħiċi ċest u testijiet uħra. Ni min jaff meta konna tħannaħna, niftakar konna minna, ħna ċest text ray, test, u dal ħafna farijiet uħra. Daw le, daw minn fuq l-aeroplan, dritt tal-ġalis isptarijiet taħna. U relevanti, jek jafux u wieċer, jek jafux jamlu nepi, basta li nimlew n-nis, għax mux il-kwalita, imma l li għanna l-kwantita li jaħdmu. Mandi xej şey kontra l-barran li jahdem dem, kullħat għandu dritt li jaħdem u jaqla l-ħobza ta' kull-jum. Emma, same measures rridu jkunim. Mela l-daw u right. U l-inna le, rridna rridu jgħamlu na kors. Għaset jikkonsidraw il-25 sena servizz, għallin għas jgħamlun n-assessment fuq il-posta Dill-li taħra, u jek mus kumnu fl-imkien ma nafx minn saj jitkellem għal dina kien sarftajim beħġi xun jins il-gbar, ħafna mill-li jintom membri fjom għandiddu bieti għaj kem ik-konsultaw maqom dil-bicċa xol, għallura għemżon ninkumnu l-kol fl-imkien u maqodin, biex nissiltu maħħom. Jena l-ostak li l-insib. Għax la mandek maġġoranza għassi posti tħol fit tali post, jew għassi post tkellem. daj jajdu li biex jgħalqu li ħalqi. Li li me għalq li ħalqi. Wara ma taħzbux li s-sġu tijaj u għakomdu. S-sġu tijaj muwix komdu xej. S-sġu u għata responsabilta. Għalija n-nifsi u għal madwari għal-leżistijaj. Anka t-teddit t biex nal aqħal U jena ma jibbezzani it teddit Jena tal li i Metta t-reddikulani u t-uqtonni, bis. Il-bqija minix l-esta l-inħallilħat jintimidani u jal-aqħal-i. Jawin kella bħal maġara f'tiġġimmat il xaħat samani li dejjem neqret fuq l-istess kustjonijiet li għaw jittalla artiklu fuq il-gazzetta ħareċ minn arma kien iċċensuratu xej fuq il kifder kif der wara ftit ġew intimidati u ġalu għom neħħuħ. jien t għal xiex. <tank> Entri kalliet kallijiet, weġaw iż-żaq, jew biex il-poplu ta' barra, nirridu nirrispettaw l-opinjoni tal-poplu ta' barra. Ma jirridu għomx li kumnu jafu daw l-affarijiet, basta il-klips, l-ntellaw għax ta' San ġosan Vincenz dini għal-ġurnata tipika ta' ġew Bit' all mins Proset. Imma etna raw il-ġurnata tipika tal-ħaddim li aħna nir-reprezentaw specialment il-nursing gates u l-carers tal-kontrattur. Meta il-kelma nursing gates musun qot tħol fil-mertu tas senior healthcare worker, il-healthcare 1 u 2. Jina li li bidlu li ismi minn min nursing gate ġejt is li senior healthcare worker. U kol waqajtni. Li ma niswa xej. Danu. Li meta tħanna l-kors. Ma nitkellem fuq meta miltu jena. Way back 89. Le, intom health nursing assistant. U b'dan nifem bija. Nursing assistant ed-nem. biex nejnu l-nurses. Illum naf. Li ħafna xoll u l-pressure li għanna fuq il-xol il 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 ta'na. Il-xol li sippos kienu jamluħ nis professjonali. As-sadhom jamluħumma. Etu tuħlinna. Jiena nipqa nisħa u nisħa jitqamluħ. Iju għamluħ, mela. Imma taħt supervizjoni. Għajk no sejf intom u jkun sejf fil pazjent Da xie ġifiri qabel Il-nurs biss kienet tamel ċertu xol, il-lum il-nurs jajdu lek għaxa għandha ħafna paperwork xta' għamel, għandha ktar affarijiet xta' All right, granted. Ma fejn un-nursing care? Fejn l bedside nursing? Fejn l observation tal pazjent Dan imqar jek nurs kun edamijak? L-iktar oġġet sempli ċanejt. Imqar tkun edha mijak biex għed l pazzient. li tkun t-nejn, ħafna tajjeb, għax bil-ħila tek, jek forsi dal-pazzient imqar għandu bidu ta' ponta fil-qiqta sa' għajħ, u forsi n-nerz jew jow n-ti u vice versa, forsi xħat minnkom raħħa, u tiħu l-attenzjoni fuqa. Jek tuħu l-attenzjoni fuqa tista ta' Mela, għal xiex, muxet jamlu, li kunem xaħat supervision. Nġu għal fat li janka bċin nizlu pazjent minn s-sodda. Għal xiex man nix, ikonna xaħat supervision maħna. Jek xejn li dem nipriktkaw bil-health and safety, konna xaħat maħna, mux li nkumnu għahedna. Etna raw koll l-inġustizja li għet sir fuq dil-kustjoni ta' s-siklif. Mela tajjeb, mela s-siklif fejn qabel s-siklif kien tletin ġurnata la ġurnata full, la ġurnata ħaf. Is-siklif alla jbirek minn ma ħarġet l-ebda ċirkulari, dam li tajdu li jintom. Et jinqatam ta' ġurnata, et jgħdurkom ġurnata u nofs. Qabel kien jgħdin r l-off, jgħk ta' menna jt siklif tkun dabbi l-off, tkun ġurnata xol u tkun dabbi l-off, il-restu l-off. Issa le, Issa ġurnata u nofs, u meqta l ir-restu l-off. Għalxiex maħna s-settur z-zajr għet nimxu b'din ir-riga? U maħat tiħol maħnix nimxu din ir-riga? Muxu kol? jgħadmu maħna f-settur publiku, għedin fit tim tas settur publiku daw? Għalxiex? ġurnata xoll li se tibda mill lof il-lejn sal lof il-lejn ija ġurnata xoll dik imma le Etnaqtaw iktar mill-li jmissna relevanti jekkina nibdi xoll mis-seba tal-erba mis-seba tal-ħamsa mis-seba sa-seba il-ġurnata tipika ta' xol tibda mill-lofs il-lej sa' lofs il-lej. Aċi x-fintana t-inqatas dil-daw 18 il-sija. Mela, me talaw b'dejna s-sastiklif u għablawers. Fej kim bil-ġurnata, jissa blawers. Ma smajtam kien jien li ħarġet blawers. U xinejdu għal mustaj mill-jum ċertu nis jistaw jibbenkjaw il l-lif, ċertu nis jistaw jikollom mit-tajm mill-jum. U għahna, izzar, jek taħdem il tajm mill-jum, erba ġimat, jek ma t-kun smaħx xajt Tal-in as ma jintilif xtaħid li jess, tajjeb. Imma jek jena, t-tini li għallin as-nistanħalli 50 sija tajm mill forsi inqalat li okkozjoni li ħan inserta ħan kunxol u jkun ħadd Ritna -taj e mel tajja palija biex mat lambatijin għas il-familja tijaj li tinqata li doppja. Ejjew u mmu u mmu dir-raqdam, Tħallu xiktar nis jitmelħu bina għandhom il-poter fidejom. Għaxħalek għet jamlu li għet jamlu. Meta junjin soħra inħolqum. U memx għalfej morru l-bot, naħseb ta' fu għalli ma Meta naqdu. Għazunu tajjieb? E li jiridu. All right. Anka ġabu l-popolin kontri jom. drastiki. Imma ġabu Għaxi sabtu sa' Kiku għahna l-istess ninaqdu fdil union Independent jien ma nara għi ħat jien ma' kullħat nittkellem, jekk jirridu jajtu li mill oppożizzjoni mmur, jekk jirridu tal tal-alternattiva mmur, immur, jekk jemxie parti ġdit li jirridu jallimni u immur. Jekk jirridu jallimni l-gvern l-istadina ta' għanam għal-meetings li najdu bil-ritin murnin ta' immur. Jien il-kulħat in t inkellem. kellem. U ma kulħat t-ridu naħdmu. Walek niprovan n-wassal il-messagġ tijaj u tal-kollegi tijaj li jtnamlu l sports kollu. Għal xiex, ħafna minnkom. Tritt t-ġru warajkom, anka biex t-ħalsu mizata. Mizata tiswa! inqas mimħak pakket wistis fil-ġema. All right, namlu tant kapriċċi. Le, l-ewwel tnaħbtu fil-ħajt u mbagħad immorru niġru għan tal-insurjins biex j-kaverjani Junji ma taħdimx hekk. Jew kella. Ħa rawx saġġib. U mbagħad nidħol miegħek ma mal-Junjin li formajt. Le, l-affarijiet ma jmorrux hekk. L-affarijiet biex nibdew naraw sanġibu rridu nkumnu l-kol maqodin. Jek mussan nkumnu maqodin, enunt li nipqan ħan u l-grupp miħaj, l-kumitat, li grazzi li s jawni, min jafni, jaf li n-sabbat saqajja, ma min jafni jafu kol, li nipqa n-ġilet dritt. Għalix, il-Union sa' gbar, mumma jamlu şey. xej. Bħal mattilkom fl ewwel ta' mejju. fl ewwel ta' mejju, kullħat xareċ, viva l-ħaddim, viva l-ħaddim, un bat jintesa kollox. Mux jekku. il-ħaddim fl ewwel ta' s-sena bissikum, ta' tkun il-festa ta' jom il-ħaddim biznis semmew. Anka fuq il-medja, għanna l-minoranza fuq, għadi, jissemmew il professjonisti kolla, u għahna li x-xol għalla ma' u li kiku għahna ma' u din, mux għanna fejn waqfu il-sistema kolla, imma nirbħu l-affarijiet kolla, jimma mandiġ f li li rritna meġdi direttiva biex i l pazzient jew i dak il-vulnerabli. Jina rrit l-inkumnu maqodin, u memx għal fej toħroġ b'daw l-affarijiet drastiki bħal maġraw, ftit taġranet ilu, ftit taġxur ilu, bid-direttivi li ħarġu weġġa il pazzient jew operazzjonijiet marru l-ura. Jinnu kol naddi minnom affarijiet li kunem ikolli bżon appuntament jow kellet għal-familja li jett appuntamenti maħabba d-direttivi li kinnem kellimmur l-ura jimmu s direttiva unbat għwadan personali personali i għuqqa faqqa ftit zmin biex nin edajin unbat narġan komplija fejn l-prinċipju danu is settur ta' s-saxħa kellom bżon, id l-autoritajiet li jiktati xaħġa zaħira li l-ħaddim u torriħ li njetzattiva li trid tikkol tikkol u baramijaw għalġid kem għal tal-ħaddim u kem għal tal pazzient li aħna il pazzientu il-xoltana, kullħat sa jkun happy. Napprezza li blaffarietu bla' li li jatissibu fuq il-postiet ta' xol, et komplu ta' xol ta' ko. U grazzi ħafna. Għannom tijaj personali, grazzi ħafna. Meta li kelli bżon xie intervent, l-isptar, u li kliniks, whatever, għal-familjari għaj, u fissem il-poplu kollu. Ni għan li jimma nissemme u bħafna f-fari -ha kisru Ejja winkisru dill-istigma li ċertu nismu mish responsabli fil-settur taħna um u mħabba xiwiħet nejn għat jitċappa sisimna u kol għat jitċappa sisimna u jirrifletti fuq kol da ma marrux il-bot da bħal meta kunem xaħatt Jikun għamħeċ ħħġa ħazina, issa kienx avukat, kienx assis, jieħel kul ħatmijaw. Ma jiduċ kem kienem dak il-qassis għamel ġit, jow dak l-avukat kem ħadem u għamel ġit. Kunem dak il-wihet, jikun għamel il-ħazin, u ta' dak li jessamma, li u jieġbet il kul ħatmijaw kolla. Ejjew in-qummu minem, Jiena miftuħa għal kulħat. Jien l-esta li għankan intaqqa maqom. Emminkom li għafiċi najtumni, etnejdilkom bil-qoddim għattilkom bil-qoddim. Għamlu d-dati. Meta tistaw li nintaqqaw fl-imkien. Un id-diskutu. Imma rridu nkunnu vuċi wahda. Jek musan kunnu vuċi wahda, ma nistaw namlu xej. Kun ma għedin namlu jek man kun uġbuċi wahda, etnatu s-saxħa l-min mux jatikasna. Jekk persumna ma tibdix taqla l-usnienu. All right? Xajib għajikol. Kif tibda taqla l-usnienu? Irrit jibda jomot. U l-istess jekk musa nibdew naqalaw snin min se post il-reprezentana, se post kienem waqt id-diskussjoni jitwallin għasi wassal il-messagġ xkellu jkun mux min jafħħġa u min jafħħra u ma nafu xxemmu memx. Għalek ġit formata dil-Union, għalek indipendenti, u t-għodu xtejdu li għaxe zmerelda ta' kulur u għaxdaq ta' kulur jien ma nara lej Jien independenti. Jien jekk lem bjat labjat, jekk hemm l-iswed l imma fin-nofsem il griż U hemm bżonn li il griż mhux abjad biss, mhux iswed biss. Issa affarikom. Aħna formati, aħna reġistrati, avukati għanna, kollox bil-liġi, għax dik oħra biex tawna biċċa bank account li ilna bħala union skrutinju u ħafna nies dak iż ma daħlux għax ma kenniex kont tal-bank biex jurihom li daħlu. Meta kontu tibatuli nibbatu nibatom fuq tiegħi personali għat maċċettajt li noħodhom personali l-flus, għalli ħat ma jiprofa jħammar li li ħattom għalija personali. Meta jtu l-kom revolut, jow BOV -E application, jow whatever, ġol kontana, jitlalkom -kont. l jem li jemmil kont. Unna prezza ħafna li min marċiviex il-membership, lekkintom ġeddittuwa, tibatu li private message, U nishtiqom ta' prezzaw li da kollu et namluħ mil-ħin ta'na aħna m'aħniex il-Union il gbar għanna l-skrivani maħna għanna l-offiċi għattrezzati bħal mandom umma għandhom il-medja tejnom aħna minnaw biss għanna u l-grupp tal-komitat li naħna għnejnu l-xurxin biex n'inkomplum komplu meċxu jalla mandumx ma narġan għamil klippiħor. U jwa, ħallu s-sugġerimenti ta'kom. Issa, irrelevanti jek tħalluħx taħt il-klipp li ħantella għalkom. inkella private message. Għawwi xorta. Jek inti taħdi li messaċ, musa nikteb li Peter ħalli li messaċ, imma għawwi Umu minem. Umu minem. Il-bqija ħatibqaw għaddejjin f'din il-ħajja. Jekk ma'ħnissa sanuru li ħan kumnu maqodin, maħnis sanaslum kien. Tinsewx il juniz il-gbar għandhom power enormi. Ma għom xintimidawna bin-numri li għajdu li għandhom membri. Jien jekk jibatalija di e jar, il-membri li jem ħanejlu li għandi, jim li jem membri meta għodin sippos fuq il-karta mu mu u mumiex imħalsin, dawk mumiex membri, inut li tajd li għandi l fruħ warajja għandi l maġġoranza tal-50 plus, kolla imħalsin daw bħal San Vincenz li xju Fej li jiena nidħol overtime u naqla l minsi posti tal post tal-ġurnata, tal xol Jiena nafa u naħseb ħafna minnkom ta' fuq kol li meta nidħol overtime jiena l-outsider mela jien irrid nqala. Mux int li jgħatem il-shift tijak, il-duty tijak u għet naqla li li biex inti t tal-overtime. Imma le, da fu suġġeriment li għaddit s-CEO fuq kollox li nintaqaw, għanitkelmu, Le, ma jridux jintaqaw. Għax l-agreement li sar bej x unions principali sar għal xawat minnet jihu l-interess minnum. Grazzi, il-ġurnata t-tajba, għal darboħra nir-ringrazzijakom tal-fiduċja ta'kom